Is-26 ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tan-numri. F'dak iż-żmien il-mulej niżel fis-sħaba jkellem lil-Mosè u għamil l-ispirtu li kellu fih u taħ lis-sebgħin xieħ. U ġara li hekk kif l-ispirtu qatt fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma ssuktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ tirġiel, wieħed jismu Eldad u l-ieħor Medad. U fuqhom ukoll niżel l-ispirtu. Hekk dawn ġew maduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jarraf b'dan lil-Mosè u qallu: Eldad u Medad qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Josue bin Nun li minn xkunitu kien għaddejta Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihom x'aktar? Iżda Mosè wieġbu: Jaqgħu jgħattejr minħabba fija? Jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej iqgħad fuqhom l-ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Fehmhom sewwa il-qaddej tiegħek, ħlas tajjeb għandu min iħarrishom. In-nuqqas min jista' jarfu? Minn dak li ma nafx bih saffini. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Mill-gburija wkoll ħares il-qaddej tiegħek. Tħalli għad taħkimni, imbagħad inkun bl-aħtija u ħieles minn kull dnub kbir. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa, intom l-għonja, ibku u wixru fuq l-awġ li ġej fuqkom. Ġitkom tħassar, ħwejjiġkom kilitomkom il-kamla. Id-depu l-fidda ta'kom rabbew is-sadid. U s-sadid ta'kom għad jixed kontra ta'kom u jiklilkom ġisimkom bħan-nar. Ħzintu l-ġid fl-aħħarjem. Ara, il-ħlas tal-ħaddima li ħazdu l-eliqi ta'kom. Ħlas li intom żammejtu omlom bil-qerq. Qiegħed jgħajjad kontra ta'kom. U l-biki ta' dawk li ħazdu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċiti. Fuq l-art għeġtu fix-xalar u l-lussu. Għadtu tissemnu għal jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust. Tiltuħ għax ma jistax jiqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Thank you.
issir. Il-kelma tijak il-verità. Qaddisom permezz tal-verità. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mgħallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna rajnieh ikel ċixxjaten f'ismek u ridna nżommuh. Għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna? Imma Ġesu qal: La żommuhx. Le, għax ma hemm ħadd li sa jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr sa jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'ti xorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu li l-wieħed minn dawn iċkejknin li jemnu fija ikun jaqbillu jekk jorbtulu magħhom u ġebla ta' tħin minn dawk li dawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefix? U jekk riġlek huwa lik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxtieħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern? U jekk għajnek hija lik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'għajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxtieħed b'għajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek, Kristu.